Lanqas tħajtik tibha din. Mela mhux Malta qegħdin tgħixu jew. Il-qtuħ ta' nifs hawn Malta qiegħed. Dawn huma biss ftit minn baraġġ ta' kummenti ma jispiċċaw qatt li kien hemm taħt artiklu li ppubblikat il-Midja Laburista fejn iddeskriviet is-sitwazzjoni fir-Renju Unit bħala waħda ta' qtieħ inqal fejn jidħol l-għoli tal-kontijiet. Dan l-artiklu ġab rabja kbira fost il-Maltin hekk kif wara li l-poplu ilu xhur u snin jitkarrab lill-Gvern Laburista biex ju azzjoni dwar l-għoli tal-ħajja li qed tkisser lil kulħadd mhux talli għadu s'issa m'għamel xejn talli qed jagħti importanza akbar ta' x'qed jiġri f'pajjiżi barranin iktar milli f'pajjiżna. Wieħed mill-kummenti staqsa kif il-Midja Laburista mhix taraf jew aħjar qed tagħżel li tagħti l-ġenb is-sitwazzjoni tal-biki f'pajjiżna li qed taqta' qalb il-Maltin kollha. Persuna oħra fakret kif pajjiżna wasal f'sitwazzjoni fejn qatt ta' persuni qed ikollhom imorru jittalbu fin-numru kbir ta' soup kitchens li iktar ma jmur iktar qed jiżdiedu. Jittalbu għall-iktar ħaġa bażika, plattikel sħun ta' kuljum. Kumment ieħor semma l-esperjenza tiegħu fejn meta kien ir-Renju Unit il-ħajja ma kienitx għolja daqs kemm hija Malta. Bil-prezz ta' prodott partikolari kien kważi 4 darbiet inqas minn Malta. Iżda quddiem din il-problema, il-Gvern Laburista jidher li m'għandu ebda soluzzjoni. Kull ġurnata nsinit ta' kull sija nibqgħu l-ewwel nett idejna mal-polz tal-poplu. U sa dan it-tant il-Maltin u l-Awċin jibqgħu ibatu mill-piż tal-għoli tal-ħajja fejn qed isibuha diffiċli biex jgħaddu minn xahar għal xahar meta jixtru l-iktar affarijiet essenzjali bħall-ikel u prodotti tal-iġene.